Mis-semmija ta' One Radio insellmilkom. Jiena Mario De Gabriele erġgħet qiegħed magħkom biex nippreżentalkom dawn il-programmi mużikali ta' Marċi Funebri fil-ġranet solenni tal-Mewt ta' Kristu. Il-popolarità tal-Marċi Funebri għal matul l-40 jum tar-Randan għadu sinonimu f'pajjiżna, tant li bosta jedew jismawhom f'dan iż-żmien. Dan jfisser ukoll li forsi kontra l-perċezzjoni ta' xi wħud, illum il-ġurnata għadhom jinkitbu diversi marċi funebri ġodda kull sena biex jindaqqu minn għaqdiet u soċjetajiet mużikali Maltin u Għawċin. Propju brabta ma' dan, One News tkellem ma' Mario De Gabriele li kull sena jħejji programmi speċjali fuq One Radio b'din it-tip ta' mużika partikolari. U spjeganna li fil-fatt l-ammont ta' marċi funebri hija dejjem jiżdied. Din is-sena reġgħna madwar 45-50 marċ ġdid. Għandek l-element tas-soċjetà li qed jikteb il-marċi bħal huma s-Sur Mas direttur, l-assistent Sur Mast, is-Sur Mas tal-Allievi u anke bandisti. Għalhekk kull sena qed ikollna 45-50 marċ ma' Malta u Għawdex mhux kollha ġew irrekordjati. Immissa s-sistema taħdem illi jekk ħareġ mar ġdid is-sena l-ewwel sidi li jkollha s-soċjetà tagħha tirrekordjah. Il-mezzi ta' kif wieħed jista' jisma' dawn il-marċi funebri llum il-ġurnata jivarja ħafna. Iż-żgħażagħ jippreferu l-pendrive. Għall-anzjani mhijiex popolari. L-anzjani għadhom ifittxu s-CD. Mana spjega kif fl-antik għal purċissjoni tal-għajt il-kbir, il-banda qatt ma kienet iddoq marċi festivi b'rijużi. Li jindaqqu marċi tas-soltu dik daħlet fis-snin ta' meta wara l-gwerra ma kienx ikollhom ċertu banet ma kienx ikollhom is-set tal-valzi u kienu joqgħdu idoqqu l-marċi normali. Immissa reġgħu isu moviment li qed jerġgħu idoqqu l-valzi. Waqt jitneħħew il-marċi normali tas-sajf minn quddiem l-istatwa tal-Irxoxt. F'dawn iż-żminijiet, One Radio qed jixandar sensiela ta' programmi ta' marċi funebri biex wieħed jkompli jidħol fl-atmosfera ta' dan iż-żmien partikolari. Il-programmi bdew nhar id-duluri u jintemmu fil-ġimgħa l-kbira, fejn Da Gabriele ħejja wkoll żewġ programmi speċjali fl-aħħar jum sa tard filgħaxija. Fil-10 ta' filgħaxija se jkollna programm ta' marċi funebri mis-soċjetà fil-Armonika King Zone tal-Belt u fil-11 ħajkonna programm ta' marċi funebri mill-Filarmonika Nazzjonali La Valletta. Nkunu għalaqla il-ġimgħa mqazza.